Fl-4 ta' wara nofsinhar fetħet edizzjoni speċjali ta' Net Live għal eluq snin Edifen Adami. Edifen Adami twilet fis-7 ta' frar tal-1934 u għada jala 86 sena. Tul din l-edizzjoni kien hemm numru ta' mistiedna li tkellmu dwar l-esperjenzi tagħhom ma' Edifen Adami, nies li jafuh kemm bħala politiku, bħala missier, avukat u anki bħala kap tal-Partit Nazzjonalista u Prim Ministru ta' pajjiżna. Net Live infetaħ b'messaġġ mis-Segretarju Ġenerali Clyde Puli u mid-Deputat Robert Arrigo. Clyde Puli ħal okkażjoni biex iħeġġeġ lin-nies jibqgħu iħażnu l-valuri tal-Partit Nazzjonalista u insista li l-pajjiż għandu bżonn il-Partit Nazzjonalista b'saħħtu, xi ħaġa li Edifen Adami tassew emmen fiha. B'karriera ta' aktar minn 50 sena u ħalla marka kbira politika li ġabet bidliet li baqgħu jinħassu sal-lum. Edifen Adami serva bħala kap tal-Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni, Prim Ministru u anki President ta' Malta u daħal fil-politika fl-1961 meta sar President tal-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista f'Birkirkara u wara inħatar membru tal-Kumitat Eżekuttiv. Aktar tard sar Assistent Segretarju Ġenerali tal-Partit u fl-1969 kien elett fil-Parlament fejn baqa' jkun elett f'kull elezzjoni sal-2003. Edifen Adami dejjem emmen kif bil-politika isir il-ġid u b'dan il-ħsieb ikkontesta l-elezzjoni għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista fl-1977 u kien elett fl-ogħla kariga wara George Borg Oliver fil-11 ta' April 1977. Il-karriera politika mhux dejjem kienet wart użar tant li id-dar u familtu spiċċaw fil-mira ta' tkissir u swat fil-15 ta' Ottubru tal-1979 f'jum li baqa' magħruf it-tnejn l-iswed u mexxa u rebbaħ lil Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali tal-1981 iżda l-Gvern Soċjalista baqa' jmexxi minkejja ma kellux il-maġġoranza tal-poplu. Edifen Adami rebaħ l-elezzjoni ġenerali tal-1987 u fit-12 ta' Mejju sar Prim Ministru fejn baqa' jservi f'din il-kariga sal-1996. Reġa' rebaħ l-elezzjoni ġenerali u sar Prim Ministru mill-ġdid fl-1998 fejn baqa' jservi sal-2004. Fix-xhur ta' wara serva l-5 snin bħala President ta' Malta sal-2009 biex temm il-karriera fix-xena pubblika fl-ogħla kariga tal-pajjiż.